L-isfidi li qed jaffaċċja pajjiżna fid-dinja tax-xogħol iridu jiġu indirizzati u għandna bżonn naħsbu għal pjan fit-tul biex bekk ukoll intejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta f'jum il-ħaddiem indirizza numru ta' professjonisti, esperti u stakeholders oħra fis-settur tax-xogħol, inkluż rappreżentanti tal-ħaddiema, waqt business breakfast bit-tema il-ħaddiema f'Malta pjan fit-tul. Issues rigwardanti poverty groups, family structure, religion, language and Maltese identity. Imma danu il-prezz illi ħanħalsu jekk fit-tul ma nippjanawx u nirreaġixxu biss b'mod instantanju għal bżonn ta' dak li għandna illum. Adrian Delija wieħed diskussjoni serja dwar id-dinja tax-xogħol, l-isfidi u l-opportunitajiet li toffri biex nippjanaw għall-futur ta' tfal tagħna u ta' pajjiżna. Wissa madankollu kontra l-biża li nippjanaw u nibdlu għall-futur, bħal meta ġejna biex nidħlu fl-Unjoni Ewropea kien hemm biża li nitilfu x-xogħol u llum għandna nuqqas ta' ħaddiema, hekk ukoll nistgħu nippjanaw għall-futur u nirnexxu. Irridu naħsbu nippjanaw fit-tul illi ma nispiċċawx illi Malta niġbdu il-ħaddiema ġewwa pajjiżna u nitilfu lil-uliedna illi jitilqu minn pajjiżna għax ma jibqgħux jarfuh. Qal li bħalma 500 sen ilu l-kafallieri ġew f'pajjiżna u sabu pajjiż li kien għadu lura mill-iżvilupp huma ħolqu industriji li l-ħsieb tagħhom kien għal mijiet ta' snin il qudiem, hekk ukoll illum irridu nkunu viżjonarji. Fid-dawl ta' dan filwaqt li rikonoxxa li pajjiżna għandu bżonn il-ħaddiema barranin, staqsa kif din qiegħda u se taffettwa it-tessut tas-soċjetà. Qed naqalgħu iktar jew qed insiru skjavi ta' soċjetà tal-konsum. Wieħed li fiċ-ċentru tal-ħidma tal-Partit Nazzjonalista hemm il-ħaddiem, il-persuni, b'mod speċjali dawk li paga baxxa iridu jaħdmu d-doppju biex lejn id-dar jieħdu biżżejjed biex jgħixu. Hawn staqsa jekk hux inħarsu lejn il-kwalità tal-ħajja tagħna jew biss lejn il-profitti. Adrian Delija qal li huwa għalhekk li l-Partit Nazzjonalista mhux jiċċelebra biss dan il-jum imma anke f'jum il-ħaddiem qed jaħdem biex jara l-isfidi ta' pajjiżna u jaħseb kif il-futur jista' jkun aħjar għal ħaddiema tagħna. Din il-ħidma trid tibda mill-qiegħ, inkluż billi l-tfal tagħna nosservawhom biex naraw x'inhuma l-ħiliet tagħhom u niggwidawhom.